Il-Gvern Malti iffirma Memorandum of Understanding mal-Azerbajġan dwar kooperazzjoni strateġika fil-qasam tal-enerġija. Il-ftehim kien iffirmat mill-Ministru għall-Enerġija u s-Saħħa Konrad Mizzi u l-Ministru tal-Enerġija tal-Azerbajġan Nati Aliyev, dan fil-preżenza tal-Prim Ministri taż-żewġ pajjiżi. Il-Gvern Malti qal li dan il-ftehim se jwassal biex pajjiżna jikkopera ma' wieħed mill-ikbar ċentri tal-enerġija biex bekk inkomplu niżviluppaw is-sisien għal ħabb reġjonali tal-enerġija f'pajjiżna. Kien iffirmat ukoll Memorandum of Understanding dwar l-ippjanar u l-implementazzjoni ta' dan il-ftehim mal-Kumpanija tal-Enerġija tal-Azerbajġan Sokar. L-impenji tad-delegazzjoni Maltija fl-Azerbajġan bdew blaqa li l-Prim Ministru Joseph Muscat kellu mal-President tal-Azerbajġan Ilham Aliyev. Il-Prim Ministru u l-President tal-Azerbajġan iddiskutew ir-relazzjonijiet diplomatiċi, politiċi u ekonomiċi bejn iż-żewġ pajjiżi. Ir-relazzjonijiet bejn iż-żewġ pajjiżi komplu jieħdu iktar importanza fid-dawl tal-pożizzjoni li qed tieħu l-Unjoni Ewropea li qed tħares lejn dan il-pajjiż b'mod strateġiku bħala sieħeb fuq diversi oqsma ekonomiċi, b'mod partikolari fil-qasam tal-enerġija. Joseph Muscat qal li l-pożizzjoni ta' Malta fil-Mediterran u l-Ewropa tiftaħ opportunitajiet fir-reġjun għax tista' titqies bħala pont bejn l-Ewropa u l-Afrika. Il-Prim Ministru qal ukoll li Malta tappoġġja relazzjonijiet usa ta' kooperazzjoni bejn l-Unjoni Ewropea u l-Azerbajġan. Il-President tal-Azerbajġan qal li kull relazzjoni politika għandha twassal għal riżultati prattiċi u li jinħassu fil-pajjiżi rispettivi. L-Azerbajġan għandu ftehim ta' kooperazzjoni u sħubija strateġika ma' 8 pajjiżi Ewropej oħra. Fil-fatt fl-aħħar xhur mexxejja ewlenin fl-Ewropa lkoll fittxew ftehimiet ta' kooperazzjoni ma' dan il-pajjiż.